Il-poeżija ta' Joe P. Gallia, magħruf ukoll bħala Fra Joele, hija poeżija li tmiss il-qalb u r-ruħ. Fra Joele aċċetta l-istedina tagħna sabiex jaqsam magħna xi riflessjonijiet marbuta mal-espressjoni kreattiva. Bdejt nikteb meta kelli 17-il sena. Għaliex? Ippermettili nuża ġbija. Hemm il-baħar u l-baħar jola. Jaqbes l-art, jarar l-art. Il-kitba tiegħi hija dak l-arar. Meta qalbi tfur u ikolli bil-fors innizzel fuq il-karta dak li jaħkimni biex ngħidlek. Mela jien għedlek li bdejt nikteb meta kelli 17-il sena. Biss kien ili nikkomponi f'qalbi u f'moħħi mill-età ta' 15-il sena. Għaliex? Għaliex fl-età ta' 15-il sena kif ngħid fl-aħħar ktieb tiegħi In-nar għandu isem, kelli esperjenza qawwija ħafna tal-misteru ta' Alla. Kienet esperjenza li xelitni minn ġewwa. Fil-verità jiena nqis dik l-esperjenza bħala il-bidu ta' ħajti. U semmejtlek iġbija tal-ilma meta l-ilma jfur. Dik l-esperjenzi jikbar minni u timbuttani biex nikteb. Mija esperjenza reliġjuża. Dak li mill-bidu ġalni nikteb hija propju l-esperjenza reliġjuża, l-esperjenza ta' dak li jisboqni, ta' dak li hu ikbar minni. It-tema prinċipali hija din. Il-bniedem bidbatijietu fil-misteru ta' Alla. Fil-misteru tal-imħabba li kienet il-bidu ta' kollox. Huwa misteru li jiskandalizzana. Għaliex jekk hemm l-imħabba għaliex hemm id-batija. Stramba, però fil-qalba ta' d-batija hemm ukoll id-dawl. M'għandix infittex id-batija u ma nfittexix, ma toġobnix. Imma tiġi, imma qiegħda hemm. Minkejja li qiegħda hemm, jekk nara f'nejxa, jekk nara f'inħaddana, lil minna fil-qalba tagħha hemm id-dawl. Għax hemm l-imħabba, għax hemm il-ħajja. Il-ħajja minna nnifisha hija weġa. Jiena semmejtlek li ittellajt fuq quċċata bħalli kieku quċċata ta' muntanja. Minn dik il-quċċata ħakimni dawl qawwi imma stajt inħares l-isfel. Dik il-quċċata tibqa' destinazzjoni. Tibqa' destinazzjoni anki tiegħi issa hawnhekk. Għaftom baħar ħbub għajnejk, għaftom mewġ, għaftom ċafċifa, għaftom kħula tinħab miegħi f'xatt minn dud. Issa f'daqqa għajnejk tbatlu. U sax-xefaq hemm biss nixfa, blat mikxuf. Issem inti b'għajnejk vojta. Issem xatt li xatt m'għadux. Semmejtlek iġbija tal-baħar, meta l-baħar ifur u jarraq l-art. Meta jiġri hekk ikun hemm ġbija, viżjoni li toħodni minn ġewwa, il-viżjoni hija wkoll ħoss, il-viżjoni hija wkoll intuizzjoni, u din il-viżjoni, intuizzjoni u emozzjoni taħkimni fiha. U f'dak il-moment li ġieli ma jkunx sempliċement moment, imma moment twil għax imma narax il-ħin għaddej, meta dan kollu jiġri, idi waħedha tmur għall-ewwel biċċa karta u għall-lapes. Ikunu momenti intensi ħafna, però qed ngħid momenti, però jistgħu jkunu momenti twal ħafna, anki ta' ġimgħat. Xi wħud mill-kotba tiegħi
anki tal-poezija stess. Ġili nkitbu fi 3 mewġiet ta' dawn il-momenti li jkunu twal. Ħafna nies jgħiduli inti tikteb dak li jien nixtieq nikteb imma m'għandix kliem għalih. U allura hawnhekk ninduna li b'din il-kitba immiss żoni oħra f'ħadd ieħor. Jekk mhix dik komunjoni x'inhi? Meta qed naqsmu fl-istess ħaġa, fl-aħħar mill-aħħar hija l-istess umanità li aħna ngħixu. F'di sħaba trab b'xi mod x'imkien distint emmint. X'imkien ma nafx ngħid fejn eżatt. B'xi mod li naf ma nifhem qatt. Imma distint f'da trab emmint. U nilmħek ċar la jeda r-riħ u jerġa' trab mal-art mistrieħ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.